John Dalli irriżenja minn Kummissarju Ewropew f'nofs Ottubru li għadda fuq il-bażi ta' rapport ta' investigazzjoni li sar fil-konfront tiegħu mill-Uffiċċju ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea, l-OLAF. L-OLAF kien wasal għal konklużjoni li għalkemm Dalli ma rċieva ebda ħlasijiet u nnifsu kien konxju li l-eks sindku nazzjonalista ta' Taslima Silvio Zammit kien qed jitlob ħlas ta' 60 miljun euro biex tkun influenzata leġiżlazzjoni dwar it-tabakk u m'għamel xejn dwar dan. It-trasvelata fis-sigħat li għaddew iżda qajmet mistoqsijiet ġodda dwar il-legalità tal-investigazzjoni li saret mill-OLAF. L-trasvelata mis-sit elettroniku New Europe hija mibgħuta minn Johan Denolf, chairman tal-Kumitat tas-Superviżjoni tal-OLAF stess, lill-Europarlamentari Michael Theurer, li huwa wkoll chairman tal-Kumitat tal-Kontroll tal-Baġit tal-Parlament Ewropew. Denolf jgħid li l-Kumitat tas-Superviżjoni tal-OLAF eżamina l-investigazzjoni li saret kontra John Dalli bilan li jkun stabilit jekk kienux rispettati l-indipendenza investigattiva tal-OLAF kif ukoll id-drittijiet fundamentali tal-persuni konċernati. Denolf qal li huma kienu waslu għal numru ta' konklużjonijiet iżda ma setgħux jippubblikawhom minħabba l-obbligi legali li jinsabu marbuta bihom. Madankollu żied li nstabu problemi potenzjali dwar il-legalità tal-proċeduri segwiti fl-investigazzjoni fil-konfront ta' John Dalli. B'mod speċifiku jissemma l-fatt li r-rapport finali tal-OLAF għadda għand l-awtoritajiet ġudizzjarji Maltin qabel skada l-perjodu ta' 5 ijiem li matulu il-Kumitat ta' Superviżjoni kellu dritt jeżamina l-istess rapport u fejn l-istess kumitat kellu suppost ikun ikkonsultat. Dan wassal biex l-istess kumitat ma setax jagħmel ix-xogħol tiegħu. Fl-ittra tiegħu Johan Denolf jgħid li saru anke numru ta' rakkomandazzjonijiet lid-Direttur Ġenerali tal-OLAF Giovanni Kessler u jżid li hemm bżonn ta' diskussjonijiet dwar kif l-OLAF twettaq l-investigazzjonijiet tagħha. Fil-ġimgħat li għaddew l-eks kummissarju John Dalli kien qal li l-affarijiet fil-konfront tiegħu kienu saru b'mod ipprogrammat minn qabel u involuti hemm l-istess nies li kienu involuti fir-riżenja tiegħu minn Ministru fl-2004.